Il-Partit Laburista huwa moviment miftuħ li lest jilqa' lil kulħadd. Hekk stqarr il-Prim Ministru Robert Abela f'diskors li bieħtemm il-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista fit-Teatru Rialto f'Burmla u elenka l-kontrast bejn il-firda fil-Partit Nazzjonalista fejn saħansitra deputati għaddew partitarji tal-istess partit bil-qorti mal-għaqda li tispikka fil-Partit Laburista, partit li huwa mibni fuq moviment li lil minn kull klassi soċjali jilqa' lil kulħadd. Jiena qasad nitkellem dwar partit u moviment, nitkellem dwar familja wiesa u dak li nħoss f'dan il-partit, f'dan il-moviment. Dak l-ispirtu ta' familja. U dan huwa dak li qegħdin jitkellmu n-nies illi meta jagħmlu l-kritika tagħhom dwarna, l-kritika ġifieri l-analiżi, jgħidu illi fil-Partit Laburista kważi jaraw partit politiku. Imma jaraw familja wiesa li lesta tilqa' lil kulħadd. Il-Prim Ministru stqarr li fl-aħħar xhur dan il-Gvern kellu jeleb problemi bla preċedent, iżda dawn kienu xhur fejn intwera b'mod ċar kemm dan il-Gvern kien maqud f'direzzjoni waħda. Stqarr li s-suċċess li kiseb pajjiżna f'din il-pandemija li laqtet id-dinja ma kienx kombinazzjoni iżda permezz ta' deċiżjonijiet importanti li ttieħdu fil-ħin opportun. L-għaqda tibqa' iċ-ċavetta ta' kollox. L-għaqda. U hija dik l-għaqda li karatterizzatna f'dawn l-aħħar xhur kif semma Chris għaddejna minn momenti li huma diffiċli, però l-kol kemm aħna fehmna illi biex ngħaddu mill-mewġ, biex ngħaddu mill-baħar imqalleb, trid tibqa' kumpatt, trid tibqa' maqut. Il-Prim Ministru Robert Abela tenna li l-Partit Laburista jemmen fil-prinċipju tal-mobilità soċjali, stqarr li l-governanza tajba, l-ekonomija u l-ambjent se jkunu 3 prinċipji li b'bilanċ se jkomplu jwasslu lil pajjiżna għas-suċċessi. Ma tistax ikollok żvilupp li ma jkunx wieħed sostenibbli. Ma jistax ikollok kostruzzjoni mingħajr ambjent, imma t-tnejn flimkien kapaċi nżewġuhom. U dawk huma l-kredenzjali li għandu dan il-Gvern li ma jarax naħa waħda tal-munita, ma jara is-suq mod holistiku, iva, Gvern li aħna business friendly, Gvern iżda li aħna pro-market, Gvern li jħobb lil ħaddiem, Gvern li jħobb lil żgħir, Gvern li jħobb lil batut, Gvern ta' prinċipji soċjalisti. Robert Abela wiegħed lil poplu li kif għamel sa mill-bidu ta' tmexxija tiegħu se jibqa' onest mal-poplu Malti wawċi. Din hija l-unika wegħda li jien nagħmel magħkom, li nibqa' onest magħkom. Li nibqa' onest fejn hu abjad ngħid li huwa abjad, fejn hu iswed se ngħid li huwa iswed u fejn hemm bżonn deċiżjonijiet jibqgħu jittieħdu deċiżjonijiet fl-aħħar mill-aħħar. Jien bħalkom nemmen u nħobb lil Malta, nħobb lil Għawdex, nħobb lil Maltin u nħobb il-Lawċin u dħalt f'din il-kariga għaliex bħalkom din l-imħabba tmexxin il-qudiem.